F'Istanbul it-Turkija għexieren kienu dawk li taw l-aħħar tislima lil Pelin Kaya, it-torka ta' 30 sena li tilfet ħajjita meta ttajret minn karozza nhar l-erba' kmieni filgħodu fl-Imsida. Għal din l-aħħar tislima li saret f'moskeja f'Istanbul kien hemm preżenti omm u missier Pelin li ma kinux f'qagħda li jiġu Malta minħabba li jinsabu devastati b'dak li ġara lil binthom. Kien is-sibt filgħaxija meta titjira operata mit-Turkish Airlines ħadet il-katafru ta' Pelin lejn it-Turkija. Din niżlet f'Istanbul għal ħabta tal-10 ta' filgħaxija ħin ta' Malta. Il-katafru ta' Pelin Kaya ittieħed bl-ajru wara arranġament mill-Gvern Malti li ddaħħal għall-ispejjeż relatati. Ta' dan fi stqarrija il-familja tal-vittma irringrazzjat lill-awtoritajiet Maltin. Intant missier Pelin Kaya tkellem mal-medja Torka u qal li sar jaf bl-inċident mingħand bintu l-oħra. Qal li l-ħemda li kien hemm fid-dar inkisret bit-twerżieqa x'in oħt il-vittma saret taf telefonata li rċiviet mingħand ħabiba tagħha li toqgħod Malta. Missier Pelin Kaya qal li l-aħħar li kellem lil bintu kien it-tlieta filgħaxija meta awgurala għal eluq snina. Dakinhar ukoll huwa batilha il-fjuri online. Brabta ma' dan il-każ quddiem il-qorti tressaq Jeremy Camilleri, Malti Franċiż ta' 33 sena minn ħallija is-sewwieq tal-karozza. Fil-qorti huwa wieġeb li mhux ħati għall-akkużi miġġuba kontrih u nżamm arrestat.